Nerġa' għal karattri tal-leaders taż-żewġ partiti prinċipali. Għattilhom nitlobkom tirreaġixxu għal dan l-statement. Fil-politika mhux dejjem tista' tgħid il-verità. Le naħseb li fil-politika bil-fors xi darba jew oħra tittejda l-verità, ma tistax ma tgħidx il-verità. Għamilna l-istess mistoqsija lil Lorenz Gonzi. Kif tirreaġixxi għal dan l-statement? Fil-politika mhux dejjem tista' tgħid il-verità. Le, assolutament, għandek dejjem tgħid il-verità. Fil-politika anzi iżjed minn kwalunkwe ħaġa oħra. Il-prinċipju tal-verità, is-sinċerità li tkun miftuħ fir-realtà kollha u li tispjega lin-nies fejn huma l-problemi u fejn huma d-diffikultajiet. Prinċipju kardinali biex fil-politika timxi l-quddiem. Xtaqt nippreċiża li qabel kull mistoqsija li staqsejt il-leaders għattilhom isma' inti għandek 15 seconds. Kien hemm każi fej leader jew ieħor iddeċida li jrispondi f'inqas ħin, però l-għażla kienet f'idejhom. Naħseb li fil-politika bil-fors xi darba jew oħra tittejda l-verità. Xi darba jew oħra, xi darba jew oħra, xi darba jew oħra tittejda l-verità. Joseph Muscat, xi darba jew oħra jgħid il-verità. Din id-darba għalhekk ċar li hu kittib int. Se tivvutalu?